Għanna triq diffiċli qudiemna Malta jaftieħu aktar żmien milli previst sabiex titneħħa minn fuq il-grey list tal-Financial Action Task Force. Sostnu dan esperti internazzjonali f'dan il-qasam waqt konferenza dwar is-servizzi finanzjarji lokali fejn ġie spjegat li se jkun ferm diffiċli li l-awtoritajiet juru li verament sar rinforzar effettiv fil-qasam tar-reati finanzjarji. Giuseppe Lombardo li evalwa diversi pajjiżi fl-aħħar snin għal Manival saħaq illi fil-waqt li l-Gvern Laburista twassal ċertu tammiet lil poplu Malti wawċi il pajjiżna ser jitneħħa minn fuq il-grey list mal-ewwel okkażjoni u insista il Malta trid turi b'mod ċar u skiett illi qed tinżamm id retta fuq l-evażjoni tat-taxxa u l-istrutturi finanzjarji. U saħaq illi pajjiżna prova jiżgiċċa dan ir-riżultat mod politiku u mhux blatt tekniku fil-waqt li insista sabiex il-pajjiż iwarrab in-narrattiva partiġana u jingħaqad għalan wieħed għall-ġid tal-pajjiż. Madankollu insista li l-Gvern Malti kellu jieħu l-passi meħtieġa meta l-membri tiegħu kienu bdew jissemmew fi skandli internazzjonali. Dan kollu wara li l-FATF poġġiet lil Malta fuq il-grey list flimkien ma' fost oħrajn il-Botswana u l-Panama għax kien fi kliem sempliċi mhux fdat li l-Gvern kien ser jimplementa dak li wieħed fuq il-karta. Alfred Camilleri li jmexxi ċ-Ċentru Nazzjonali ta' Koordinazzjoni saħaq illi pajjiżna falla dan it-test għax fl-aħħar snin ma laħaqx l-aspettazzjonijiet u l-standards internazzjonali. Konsista li hemm bżonn ta' riżultati illum qabel għada. Biex pajjiżna jitneħħa minn fuq il-grey list qed jiġi rrapportat li l-Gvern Malti qabbat bħala konsulent lil Yehuda Shafer, ex-mexxej tal-Financial Intelligence Agency tal-Iżrael, fejn insista li Malta għandha l-liġijiet fuq il-karta iżda l-effettività tagħhom hija zoppa.